Dak li għalina huwa ħafif daqs lab ċ, jew il-wieħed tnejn tlieta, għat-tfal jaf ma jkunx daqshekk faċli. U għalhekk li l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu ħadmet fuq app bil-Malti sabiex tgħin lit-tfal jitgħallmu n-numri bil-sinhom stess. L-app li għamilna aħna jisimha Numri bil-Malti. Lan kien illi nagħmlu l-app li semmuha Numri bil-Malti minħabba li sfortunatament in-numri bil-Malti mhumiex daqshekk popolari, speċjalment maż-żgħar malajr jibdew jitgħallmu in-numri bl-Ingliż. Madankollu xtaqna nagħmlu din l-app li kienet l-ewwel darba tagħna, allura provajna nniedu xi ħaġa ġdida li kienet m'hemmx bħala u anke l-mod grafiku li għamilna jappella ħafna għat-tfal. Immirajna l-tfal ta' snin bikrin li anke jkunu d-dar, pereżempju, jkunu forsi ma' nanniet jew ma' min jieħu ħsiebhom. Allura jkun jistgħu forsi jaraw din l-app waqt li jkunu qegħdin id-dar. Tista' tintuża wkoll minn kulħadd, minn ġenituri, minn studenti barranin ukoll, kif ukoll fl-iskejjel tas-sekondarja, peress ikun hemm għadd ta' studenti barranin. L-app tikkonsisti minn set ta' tagħlimiet, hemm 3 tagħlim fiha fejn l-istudenti jew it-tfal ħajjitgħallmu il-numri u jkun hemm assoċjata miegħu oġġett, jekk hemm in-numru wieħed ħajkun hemm oġġett biex jassoċjaw l-oġġett man-numru. Hemm ukoll it-tieni tagħlima tkun fejn ikun hemm il-ħoss mal-grafika tan-numru biex hekk it-tfal jitgħallmu n-numru u l-ħoss ukoll. Kif ukoll ikun hemm apparti il-ħoss f'tagħlima oħra ikun hemm il-kitba tan-numru wkoll. U numri għażilna li jkun hemm minn wieħed sa 100. Għal dan l-istadju ta' tfal li jkunu ta' snin bikrin. Tirrekjedi ħafna ħsibijiet, il-pjanar tagħha, l-kontenut kif ħajkun, il-grafika wkoll. Aħna parti t-tagħlim ridna wkoll nagħmlu il-logħob għax it-tfal iridu ovvjament logħob interattiv li bil-Malti għadha ma tantxaw biżżejjed. Allura ridna nagħmlu apparti tagħlim il-logħob ukoll. Fiha daqsxejn ta' ħsieb għax anke tipproduċi apparti l-grafika wkoll it-teknika ta' kif ħadd tiġi is-software kollu minn warajha din l-app biex dak li jkun anke sempliċement tafas buttuna u joħroġ ħoss, toħroġ il-mużika, tista' timmuta l-mużika wkoll. U anke student jew tifel jafas fuq risposta tajba irid jagħmel ħoss biex da jinduna li ġiet tajba ir-risposta. Jew viċiversa jekk tkun ħażina jinduna. Hemm daqsxejn ħsieb ġifieri ħaditilna madwar sena biex għadna kollox. Hija ffurmata għal Android, għal tablets, mobiles li huma Android u tista' titniżel b'xejn ukoll. Kelli rispons tajjeb anke minn għalliema, anke ġenituri għandhom it-tfal żgħar ukoll. Ġviri kollegi, il-nepotijiet tiegħi jużawha wkoll. Ġviri il-lan tiegħi kien anke l-nepotijiet narhom jużaw app bil-Malti. Ġviri dak tatni l-isforz biex nagħmel nikkreaw xi ħaġa bħal din. La ninsabu daqstant qrib il-festa ta' San Valentinu, ma nistawx ma nagħtux ħarsa lejn ir-relazzjonijiet fit-teatru. U billi xi relazzjonijiet aktar ikunu donnom farsa, iddeċidejna li niddedikaw rokna għal relazzjonijiet fil-Fares bil-Malti. Farsa hija ġeneru teatrali li naturalment huwa ġeneru komiku, bażikament jinqeda bl-esaġerazzjonijiet fil-lingwa u fil-ġestwalità biex joħloq komiċità li ħafna drabi tittieħed bħala faċli. Naturalment hemm tradizzjoni twila u hemm teknika li trid tinżamm biex il-farsa tirnexxi pereżempju. Il-farsa tiddependi fuq il-fatt li inti ma taħsibx
fuq dak li qed jiġri. Ma jekk xi ħadd qed isawwat il xi ħadd ieħor u inti mistenni titħaq ma tix toqgħod tinkwieta illi dan qed iweġġa'. Allura il-farsa pereżempju tiddependi fuq pass maġġel ħafna biex l-udjenza ma tingħatax iċ-ċans li tinkwieta taħseb jew tirrifletti fuq dak li qed isir. Issa il-farsa kellha xorti kbira fit-tradizzjoni tagħna. Kienet taqbel ħafna mal-kapaċitajiet limitati li kellhom l-atturi tagħna u anki kienet tiffunzjona tajjeb fis-sistema li kienu żviluppaw. Jiġifieri minħabba illi il-farsa ġeneralment tkun qasira, ma kienx diffiċli biex titgħallima, fiha setgħu jimprovizzaw u anki il-farsa kienet tidħol tajjeb fi programm tipiku tat-teatrin. Ħafna kumpaniji tat-teatrin ma damux ma żviluppaw il-programm tipiku, ġifieri jibdew bid-dram jew il-melodram, u mbagħad kien ikollok kummedja u jispiċċaw bil-farsa. Allura il-pubbliku kien jistenna li jkun hemm dik il-farsa li tibgħatu d-dar speċi jitħaq. L-imħabba fit-teatru Malti għall-inqas tas-seklu 19 ħafna drabi hija trattata ngħidu b'żewġ modi. Fit-teatru komiku il-farsa hija ħafna drabi relazzjoni ekonomika. Ġifieri għandek familja li trid ittejjeb il-kundizzjoni tagħha u tipprova tagħmlu permezz ta' żwieġ. Allura ħafna drabi l-imħabba fiha nnifisha hija fl-isfond biss. Fil-melodram mbagħad għandek ħafna drabi l-idea tal-imħabba miċħuda mhux mill-maħbub imma mill-familja. Sewwa ġifieri il-plott tipiku tal-melodram huwa li jkollok xebba li tħobb lil xi ħadd, però missiera ġeneralment ikun il-missiera huwa l-awtorità ma jridx li tiżżewweġ lil dan li jkun. Jew minħabba raġunijiet li jidhru ġenwini għaliex il-ġuvni ma jidhirx bniedem serju, imma iktar ta' sikwit minħabba li l-missier huwa possessiv li ma jridx li bintu ikollha l-kuntentizza tagħha, ma jridx jonfoq flusu, dat tip ta' affarijiet. Allura ħafna drabi fil-melodram din tkun is-sors ta' traġedja l-kbira. Nibqgħu nsegwu din relazzjoni ta' mħabba li ma tistax isseħħ sakemm aktar it-tfajla tmut b'qalba maqsuma. Fil-farsa, anki meta jkollna sitwazzjonijiet simili, aktarx li jagħmlu l-maħbubin huwa li jirnexxielhom jingannaw bil-missier biex jaslu fejn jridu huma. Naturalment, waħda mill-affarijiet li tuża l-farsa hija l-lob bil-lingwa. Sewwa, ġifieri fl-iktar aspetti sempliċi għandek il-lingwa li ma tinftehimx, l-idea ta' xi ħadd li ma jismax tajjeb u dawn l-affarijiet, dawk kienu kollha affarijiet li tuża l-farsa. Fis-seklu 19 hemm viżibilju ta' xogħlijiet li għandhom il-kelma trux jew torox fit-titlu. Però ħaġa oħra li tagħmel il-farsa hija tilab bil-lingwa. Pereżempju, ħaġa li kien jagħmel Camilleri, Carmelo Camilleri, kienet illi juża frażijiet idiomatiċi u jeqlibhom ta' taħt fuq biex joħloq iċ-ċajt. Sewwa xi ħaġa li anki llum tammira bħala ħila partikolari li ma tidhirx f'awturi oħrajn. Wieħed mill-kittiba Għawċin li ħadmu l-aktar bris il-sinna huwa l-Baruni Kelinu Vella Haber li fost l-oħrajn jibqa' mfakkar għat-twaqqif tal-Moviment tal-Malti. It-tim tal-sinna ltaqa' mal-kittib Paul P. Borge li rriċerka u kiteb il-biografija ta' Vella Haber. Kelinu Vella Haber twilet fis-sena 1913 fl-1 ta' Ottubru u miet fil-22 ta' Diċembru tal-2014. Ħalla kodba kien jikteb ħafna ktejjeb
għas-sajjieda, l-briewa u s-sajjieda. Leġendi ta' Għawdi speċjalment marbutin l-aktar mal-qala man-nadur. U kiteb ukoll aktar tard f'ħajtu, kiteb ukoll kien jeditja il-gazzetta il-folju tad-Dipartiment tal-Agrikoltura, l-agrikoltura, il-briewa, il-bidwi, s-sajjied u l-kumplament. Però kiteb ħafna poeżiji wkoll, kiteb ħafna poeżiji li mhumiex xandrin l-emmulaw, kiteb fil-gazzetti, kien kittib prolifiku fil-gazzetti biex dejjem jikteb biex jgħin l-batut, biex jgħin l-dak li mhux kapaċi jikteb dak iż-żmien. Allura kien dejjem jinqalgħu jidħol biex kemm jista' jkun jgħin il-ħadd ieħor. Il-Moviment tal-Malti beda l-ewwel net bis-saħħa ta' Brother Emery, kien tas-soċjetà tal-Frers, soċjetà ta' De La Salle, u kiteb u qal dan qal jeħtieġ li jkun hawn moviment favur lil-sin Malti. U bagħad aktar tard kien hemm anke membri tal-Akkademija tal-Malti fosthom George Pisani u Giuseppe Bonnici u Giuseppe u Anton Buttigieg, illi dawn għamlu laqam u ħeġġu biex iqum ix-xirka tal-sin Malti, favur l-sin Malti. Kelly Novella Haber ħada fuq mbagħad u beda l-moviment tal-Malti. Il-moviment tal-Malti kien bħala għanewlini kellu l-ħsieb Malta. Kellinu kellu assolutament kien dejjem irid jara kif jagħmel biex kull Malti itellu l fuq. Novella Haber kien il-bniedem li beda ħoloq radiodram bil-Malti. Kienu li beda l-ewwel radiodram bil-Malti u kienu jxandru wkoll fuq Rediffusion dik il-ħabta, ma ninsewx li Rediffusion. Dik il-ħabta kien l-uniku mezz ta' biex jista' jxandar it-tarif tiegħu u anke bħalma kien dan ir-radiodrammi. Allura kien jara kif jiġbor minn hemm u minn hawn tfajliet ġuventur biex jieħdu sehem bħala atturi fix-xandir li jagħmel. Ma ninsewx li bis-saħħa tal-Moviment tal-Malti u kien ħataf sewa żgħażagħ illi biżmien għamlu isem kbir. Fosthom pereżempju Charles Kemmler, il-kompożitur, Francis Ebeyer, Charles Arrigo stess, Guido De Marco u ħafna oħrajn, Richard Matrenza u ħafna oħrajn illi ma' snin kienu imdaħlin fix-xandir u fil-ħajja pubblika. Ħafna announcers, Mahoney, Joseph Mahoney, Lina Brogdorf, dawk kienu kollha bdew, Lawrence Mizzi, kienu kollha marbutin ma' xandir, Ċasabella Mizzi wkoll li kienu kollha marbutin ma' xandir direttament. U kun bdejhom hu anki li tieħu sehem mara fl-emanċipazzjoni tal-mara bis-saħħa tal-Moviment tal-Malti derlu kellinu li kellhom ikunu wkoll in-nisa jieħdu sehem anke fl-isports. Għaliex le, illum il-ġurnata naraw ħaġa mill-iktar faċli. Però fi-żmienu sab gwerra sħiħa mingħand l-awtoritajiet tal-Knisja, Monsinjur Artisof Gonzi, li ma rridux assolutament illi jħalli l-tfajliet jipparteċipaw fit-tlielaq pereżempju. Imma hu kien Kelly Novella Haber kien il-bniedem illi webbes rasu għal hekk jeħtieġ li jsir. Illum il-ġurnata qasbis naħsbuha illi ma nħallux it-tfajliet jipparteċipaw fl-isports. Wara mewtu Ajla sibni l-niċċa proprja tiegħu, jiena insistejt kemm fl-aħħar. Dal-volum li ktieb tal-ħajja tiegħu kont xortija tajba li sirt nafu, bil-qrib allura tkellimt ħafna dwaru, imma ma naħsibx li għadna bħala soċjetà li mill-ġurnata sibna l-mod kif nistgħu narfu il-kapaċità tal-bniedem, il-viżjoni kbira li kellu illi jara il-ġid li jeħtieġ ikollha Malta bis-saħħa tat-tfal, irawwem iż-żgħar sewwa biex iddaħħlilhom f'moħħhom m'irridx li nuża l-kelma brainwashing, però jeħtieġ li t-tfal jitalmu minn tkuniethom. Eħtieġa li huma jafu li huma marbutin ma' tal-pajjiż li sejjaħ Malta. L-identità għalih kienet xi ħaġa importantissima, mhux il-sin biss, mhux il-lingwa biss, il-Malti biss, u kien jgħallem il-Malti wkoll, però kien jgħallem kull qasam, jipprova jsib f'kull qasam fejn jista' jolli l-ġieħ ta' Malta f'kull possibilità li kellu. Jgħidu li l-ilbies jagħmlek nies. Imma kontu tafu li l-lingwa tal-ilbies dvarja minn nies għal nies? It-tim tagħna tkellem ma' Mary Spiteri li rriċerkat il-kliem għall-ilbies fuq fom lawċin. Teżi tiegħi hija studju soċjolingwistiku, rrid nistħarreġ varjazzjonijiet lessikali, ġifieri kliem differenti marbut mal-qasam tal-ilbies. Għamil dan billi ħadu sehem 40 parteċipant illi għalkemm kienu kollha minn Għawdex però kienu minn irħula differenti. Kien hemm 10 minn San Lawrenz, 10 mix-Xewkija, 10 minn Nadur u 10 minn Raba ta' Għawdex.
Apparti minn hekk, kien hemm dista kbir ukoll fl-etajiet, kien hemm parteċipanti li kellhom bejn 18 u 25 sena u parteċipanti li kellhom 65 sena jew iktar minn hekk. Propju xtaq dista kbir ħalli bekk ikun jistgħu joħorġu iktar varjazzjonijiet lessikali. Biex il-parteċipanti setgħu jieħdu sem, il-parteċipanti kollha fil-fatt dejjem għexu u trabbew fl-istess raħal fejn għadhom joqogħdu llum il-ġurnata u rrid ikollhom tal-inqas wieħed mill-ġenitur tagħhom li jkun għexu trabba fl-istess raħal ukoll. Apparti minn hekk il-parteċipanti kollha kellhom livell ta' edukazzjoni sa' sekondarja tal-inqas biex bekk ovvjament ir-riżultati jkunu iktar affidabbli. L-intervista saret billi jien orejt stampa 66 stampa relatati mal-ilbies, il-bies modern għaliex kien propju studju kontemporanju u l-parteċipanti rridu jgħiduli it-terminu li huma jużaw għal dik l-istampa li jien orejt. Min 66 stampa 30 minnhom deru li kun hemm maġġoranza li qablu fuqhom, pereżempju kliem bħal qmis, shorts u ġakketta. Dawn fil-fatt ma kien hemm l-ebda varjanti ieħor, kollu żaw l-istess kelma. Mir-riżultati li ġbart jiena 86% mill-każijiet ingħataw varjazzjonijiet differenti għall-istess stampa. Mela pereżempju għall-kelma ġlek ingħataw kliem bħal surtun, tuxedo, tails pereżempju. Dawn id-differenzi il-kawża prinċipali kienet propju il-lokalità. Għaliex naraw ir-Rabat u San Lawrence pereżempju illi taw ħafna mit-tweġibiet li kienu l-istess. Pereżempju jekk il-maġġoranza ta' San Lawrence u r-Rabat għażlu il-kelma dangeri għall-istess stampa maġġoranza mix-Xewkija u kif ukoll minn Nadur taw il-kelma boiler suit. Tar-Rabat u ta' San Lawrence fil-waqt li jużaw il-kelma dressing gown, l-oħrajn tal-irħula oħra użaw kliem bħal bathrobe, pereżempju robe, libsa ta' ġewwa jew inkella night dress. Kien hemm ukoll stampi li joffrew diversi varjazzjonijiet, pereżempju dak li aħna nsejħulu l-harem pants, kien hemm ħafna li qalulu pereżempju qalziet ta' Alibaba, jew inkella qalziet tal-hippies, jew inkella baggy pants. Kien hemm ukoll raincoat fejn kien hemm min qalli raincoat, min qalli rain jacket, min qalli wind cheater, windbreaker, għalhekk kien hemm diversi varjazzjonijiet. Xi konklużjonijiet oħra li ħarġu minn dit-teżi kienu kemm il-rajt differenza meta iż-żgħażagħ bdew jagħtu tweġibiet tagħhom, ħafna drabi bdew jagħtu tweġibiet b'terminu wieħed. Filwaqt li dawk iktar anzjani bdew jagħtu tweġibiet tagħhom iktar b'forma deskrittiva. Mela pereżempju jekk urejt stampa ta' dublett filwaqt li dawk żgħażagħ iddeskrivew din l-istampa bħala sempliċement dublett jew skirt, l-anzjani taw iktar dettall, mela pereżempju dublett bil-pigi jew dublett bil-panturi. Fejn kien hemm playsuit fil-waqt li ż-żgħażagħ użaw il-kelma playsuit, il-parteċipanti anzjani użaw libsa bix-shorts pereżempju. L-istess fejn kellna jeans, fil-waqt li ż-żgħażagħ użaw il-kelma jeans, l-anzjani użaw qalziet bil-qalza twila. Konklużjoni oħra li ġbit minn dan l-istudju kien illi kemm iż-żgħażagħ jħobbu jużaw termini bl-Ingliż anke jekk hemm l-ekwivalenti tagħhom fil-Malti. Pereżempju, żgħażagħ jippreferew jużaw il-kelma vest minflok sidrija u il-kelma blazer pereżempju minflok ġilek. L-ilbies ovvjament huwa suġġett vast ħafna, għad hemm ħafna xi jsir għalkemm jien għamilt riċerka dwar 66 stampa biss, ovvjament hemm ħafna iktar ħwejjeġ u aċċessorji li wieħed jista' jagħmel studju soċjolingwistiku dwaru. Jista' jsir studju soċjolingwistiku anke fuq ilbies pereżempju li relatat ma' okkażjonijiet partikolari, pereżempju t-tieġ ma'mudija, jew anke studji soċjolingwistiċi li jkunu relatati mal-bies marbutin ma' reliġjon jew pajjiż partikolari. Minkejja ċ-ċokon tal-Gżejjer tagħna, xorta għandna bosta karatteristiċi ġeografiċi interessanti, fosthom il-widien. Tkellimna ma' Simon Salafia, riċerkatur li tul is-snin ġabar madwar 1000 isem ta' wied. Il-kelma widien aħna nifhmu biha l-postijiet fejn meta tagħmel ix-xita f'Malta u Għawdex jgħaddi ħafna ilma. Ġifieri huma postijiet fejn huma forma ta' littra U jew littra V bl-Ingliż illi jiffurmaw qisu għal żmien qasir ħafna meta f'Malta jiffurmaw xmajjar żgħar.
Ir-riċerka bdiet fl-interess tiegħi li ndur postijiet f'Malta u niftakar l-ewwel ħaġa li kont għamilt xi 8 snin ilu minn fuq il-website tal-MEPA dak iż-żmien kont ġbart l-ismijiet tal-widien kemm ta' Malta u kemm ta' Għawdex. U mbagħad żidt bqajt nfittex iktar sorsi u sakemm illum prattikament qiegħed għandi f'idejja ftit inqas minn 1000 isem ta' wied tal-Gżejjer Maltin. Bħala ismijiet ta' widien nista' naqsmuhom fi 3 kategoriji. L-ewwel kategorija huma dawk il-widien li għandhom isem ta' persuna illi jew għandu xi għelieqi jew il-wied huwa tiegħu. Pereżempju nista' nsemmi wied Filip, pereżempju wied Anġlu, il-wied ta' Kili lejn Baħar iċ-Ċaħ. Dawk huma l-ewwel kategorija. It-tieni kategorija huma ismijiet ta' widien deskrittivi, bħala eżempju ħanati ismijiet ta' widien fejn fihom ħafna tipi ta' siġar differenti, il-wied tal-ħarrub, il-wied tar-rummien, wied il-ballut lejn San Ġiljan, illum nafuh bħala wied il-balluta. U t-tielet kategorija huma l-ismijiet tal-widien fejn l-isem ġej mill-post minn fejn jgħaddi l-wied, bħal il-wied tal-Imsida, il-wied ta' Ħallija, il-wied ta' Ħalbalzan, dak it-tip. L-ismijiet tal-widien huma interessanti għax jirriflettu prattikament il-lingwa Maltija. Hemm ismijiet ta' widien illi huma għandhom l-isem ta' xi persuna li huwa ta' nisel Arbi. Pereżempju nista' nsemmilek żewġ widien li l-isem tagħhom huwa 100% isem Arbi. Wied Randan lejn il-Manikata, li Randan huwa isem Arbi li iktar nafuh fid-dinja Arbija bħala Ramadan, u wied Omor li f'Malta nsibuh mill-inqas f'żewġ postijiet jekk mhux fi 3. Mbagħad hemm ċertu ismijiet ta' widien illi ġejjin għandhom xeħta ta' l-isqalli jew tal-lingwa Katalana. Pereżempju il-wied Ġarnaw, wied Ġarnaw, mir-riċerka tiegħi sibt li huwa wied Ġnien Arnaw, li Arnaw huwa isem Katalan, Arnold bl-Ingliż. Hemm ismijiet ta' widien li huma interessanti, strambi, pereżempju nista' nsemmilek każ lejn in-naħa tal-Baħrija hemm wied jgħidulu wied Osforija. Osforija huwa isem stramb, però illum nafu kważi b'ċertezza li wied Osforija ġej mill-isem wied Għajn Sfurija. U l-kelma Sfurija probabbilment huwa isem Arbi li huwa forsi id-diminuttiv tal-isem Arbi Zafira jew Safira. Hemm ċertu widien illi għandhom isem marbut ma' leġġenda, pereżempju l-wied tal-Isperanza, hawnhekk viċin il-Mosta, illi kien hemm il-Knisja li għandha l-leġġenda tal-Isperanza illi tat l-isem tal-wied. Għax fih innifsu il-wied tal-Isperanza, il-wied tat-tama ma jagħmilx sens, imma huwa msemmi wkoll għall-kappella. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.